Dawk li jitlu fil-Belt Valletta issa se jkunu qed jesperjenzaw l-atmosfera tal-miliet. Dan kif il-ġimgħa fil-għaxija inxtelet triq ir-Repubblika bid-dwal tal-miliet. Dwar li b'differenza minn snin preċedenti saru fuq stil barokk, stil li jikkumplementa l-istil arkitettoniku tal-Belt, li f'Jannar li ġej se tieħu it-titlu ta' Kapitali Ewropea tal-Kultura 2018. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Valletta 2018, Jason Mikallef, qal li id-dwal inħadmu minn kumpanija internazzjonali Taljana. Illum il-Belt Valletta naħseb tajni attrazzjoni oħra. Dan mhux dawl illi konna naraw regolarment fil-Belt Valletta, dan huwa dawl illi ilna naħdmu fuqu ħafna b'ħafna ħsieb ma' artisti internazzjonali, artisti Taljani, illi mbena ġifieri nħadem apposta fuq l-istil barokku, fuq l-istil arkitettoniku tal-Belt Valletta. Blues ta' dawn id-dwal mhuwiex biss għall-festa tal-miliet, dan kif dawn id-dwal minkejja li se jibqgħu mwaħħlin se jieħdu dera differenti għal ftuħ tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura 2018. Naħseb dan hu dak illi jixraq lil Belt Valletta, dan hu dawk l-standards li dejjem ħlomna li jkollhom il-Belt Valletta propju issa lejliet li l-Belt Valletta jkollha it-titlu tkun inkurunata bħala Kapitali Ewropea tal-Kultura. Fil-ġimgħat li ġejjin il-Belt mhux se tkun qed torqod hekk kif għall-festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena ġew organizzati numru kbir ta' attivitajiet. Mill-ġimgħa d-dieħla l qudiem kważi għandna avveniment kważi kuljum fil-Belt Valletta bil-mod sakemm noqorbu fl-eqqel tal-miliet.